Fl-aħħar sigħat ġew reġistrati 37 każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna, l-akbar żieda fl-aħħar 6 ijiem. Aħbar pożittiva li fiqu 43 persuna minn dan il-virus. Il-każijiet attivi niżlu għal 461 bl-ammont ta' nies li fiqu minn dil-imxija issa huwa ta' 2605. F'pajjiżna kellna 35 mewta b'kawża ta' din il-pandemija, bir-rata ta' mwiet f'Malta hija l-aktar waħda għolja fl-Ewropa. L-ammont totali ta' każijiet pożittivi f'pajjiżna minn Marzu lil hawn tela għal 3304. Il-każi ġodda rrappurtati l-ħamis għadhom qed jiġu investigati. Fuq il-paġina ta' Facebook tas-saħħa tħabbar li mill-każijiet tal-erba' 3 kienu fost qraba ta' każ magħruf. 3 każijiet kellhom kuntatt ma' persuna pożittiva, 3 oħra mid-dar tal-anzjani ta' San Giuseppe, każ li ttieħed mix-xogħol u 2 każijiet ittieħdu minn attività soċjali. Kollox qed jindika li l-każijiet l-oħra kienu kollha sporadiċi. Mill-ħamis daħlet fis-seħħ il-miżura li ma tistax tkun fi grupp ta' aktar minn 10 persuni. Dan ifisser li gruppi ta' aktar minn 10 persuni huma ipprojbiti inkluż fuq bus stops u queues. Madankollu din il-miżura mhux ser tkun qed tapplika għal persuni li jgħixu fl-istess residenza. Intant jidher li issa l-operazzjonijiet mhux urġenti se jkunu qed jiġu posposti ħalli tittaffa il-pressjoni fuq l-ITU. Il-President tal-MUMN Paul Patch kien kwotat jgħid li dawk l-operazzjonijiet mhux urġenti se jiġu posposti biex impjegati f'taqsimiet oħra tal-isptar ikunu jistgħu jgħinu fl-ITU. Sal-erba' kien hemm 7 pazjenti pożittivi għal COVID-19 li kienu qed jirċievu il-kura fl-ITU.